It-tħassib ta' diversi familji minħabba l-kirjiet li qegħdin jolew huwa wkoll fuq l-aġenda tal-Gvern. Tkellem dwar dan il-Prim Ministru Joseph Muscat meta kienet jieħu sehem fil-programm Għandi xi ngħid. Spjega kif fil-waqt li sa 4 snin ilu l-ikbar tħassib kien jirriżulta mill-kontijiet tad-dawlu tal-ilma, illum huma diversi dawk li qed jinkwetaw kif se jlaħqu mal-kirja tal-post tagħhom. Għax fil-waqt li l-Gvern raħħas il-kontijiet tal-enerġija jirriżulta li l-privat żied il-prezz tal-kirjiet anke minħabba d-domanda li żiedet sforz ta' tkabbir ekonomiku bla preċedent. Iżda mhux biss, il-Maltin qed jikkompetu ma' barranin għall-istess kirjiet u f'ċertu każi kien hemm ukoll abbużi minn sidin li ddikjanaw it-taxxa fuq min kera l-post. Quddiem dan kollu l-Gvern qed janalizza x'azzjoni jista' jieħu. Il-post li 4 snin ilu kont tikrih bi 300 euro fix-xahar issa jiswa 500 euro fix-xahar. U l-istess nies aktar jisibuha diffiċli biex jixtru post għax il-bank ma jsellifhomx peress li għandhom kuntratt definit u mhux kuntratt indefinit. Allura bħalissa taħt it-tmexxija ta' Louis Grech għandna grupp ta' koordinament illi qegħdin naraw kif noħorġu għal budget li ġej b'numru ta' miżuri kontra l-faqar. Irrifletta wkoll dwar l-isfidi fil-qasam internazzjonali, fosthom fit-Turkija fejn tkellem kif il-mandat demokratiku irid ikun irrispettat. Dik għalija mhijiex aċċettabbli. U naħseb għal ħadd li jemmen fid-demokrazija mija aċċettabbli li tqum ġurnata minnhom issib il-pulizija u l-armata li jgħidulek ivvotajt x'ivvotajt inti, ħanikmandaw aħna u mmexxu aħna. Mistoqsi dwar ir-reazzjonijiet eċċessivi tal-President Erdogan, il-Prim Ministru saħaq li l-mexxejja Ewropej ilkoll qablu li mhux aċċettabbli li pajjiż li qed jipponta biex jidħol fl-Unjoni Ewropea jaġixxi b'mod eċċessiv. Fejn tkeċċew edukaturi u qamet it-teddida tal-pina tal-mewt, saħaq li jekk it-Turkija tkompli mixja f'din id-direzzjoni, għandhom jieqfu b'mod immedjat it-taħdidiet tal-sħubija fl-Unjoni Ewropea. Fil-programm il-Prim Ministru tkellem ukoll dwar il-liġijiet maħsuba biex tissaħħaħ il-governanza, ir-riforma fil-mod kif jinħatru l-ġudikanti, is-suċċessi fil-qasam tal-impjiegi u traffiku fost oħrajn. Kollha temi li jiġbru l-aħħar żmien ta' ħidmet il-Gvern. Nis kienet pożittiva ħafna. Il-xogħol kompla jikber, kellna l-ikbar tkabbir tal-ekonomija kważi fl-istorja, kellna il-pagi li komplew jolew, kellna l-faqar illi kompla jonqos, kellna s-servizzi illi komplew jingħataw, kellna il-pensjonijiet illi komplew jolew għal-ewwel darba f'25 sena. Imma kellna wkoll il-kwistjoni tal-Panama u kwistjonijiet oħra politiċi li kienu diffiċli għall-Gvern, mhux ħanoqgħod nistaħba wara subajja u ngħid isma' dawk ninsewhom. Jien irrid li l-pożittiv jibqa' magħruf, jibqa' jħossuh in-nies u n-negattiv nitgħallmu minnu, nitgħallem jien l-ewwel wieħed minnu.